Jena Frank Schembri, twilet Bormla u illustratur jena, illustra kodba u affarijiet hekk, insomma, barra milli mpitter ukoll. Bdejt kont dejjem inħobb impinġi, ġifieri anke meta ma kontx naf impinġi, mindu kelli xi 5 snin. U l-ewwel darba li pinġejt xi ħaġa bl-amment għax ommi kienet toħodna nomu il-mellieħa u postijiet hekk, insomma, u rajt it-torri minn għalija kien it-torri ta' Selmun għax hekk ħasbet, ġifieri meta ma kien xejn, kien xi ħaġa oħra, kien it-torri l-aħmar, u meta mort id-dar pinġejtu. Ma ġibtux kif inhu naturalment għamilt 4 tarġiet fuq xulxin hekk, ma dik kienet l-ewwel darba li ħassejt li rajt xi ħaġa u rid nimpinġiha. L-illustrazzjoni fis-70s minn għalija bdejta xi ħaġa hekk. L-ewwel kien ħabib tiegħi ħafna Francis Ebejjer, jafu kulħadd. U dak kien għamel ktieb, pubblika ktieb l-Ingilterra, pubblika ulu l-Ingilterra, Wild Spell of Summer kien l-ewwel ktieb. U għalli biex nagħmlu l-qoxra, kien jaf li impinġi, ġifieri, u għamiltu l-illustration tal-cover biss, dak ġifieri ta' quddiem u ta' wara. Dik l-ewwel illustration li kellha taqsam mal-kodba, ġifieri fis-74 da, kont ili impinġi ma nafx kemm minn dak il-5 snin. L-ewwel kont il-lajsin sewwa, kien jallimni Vincent Tapap. U ħajjarni biex immur l-School of Arts ukoll, insomma, u mbagħad ħadd kelli dawk iż-żewġ eżamijiet u ma mortx ċertifikat, u mbagħad mort għalihom ħafna wara meta bdejt nagħmel l-interviews għal teacher tal-art. U mbagħad fis-74 tal-teacher tal-art. Dejjem nagħmel interviews, dejjem jgħidu li x'trid tagħmel hekk u x'trid ikollok hekk u dejjem fl-aħħar sirt. Mill-comics tallimt iktar milli tallimt mill-School of Arts. Għax il-comics min jagħmilhom sempliċi. Imma li tarafhom u tinduna x'irid jgħid, m'hemmx għalfejn jispjegalek x'qed jagħmel. U tallimt ħafna minnhom dawk mill-comics. U mbagħad fil-illustrations tal-kodba naturalment dejt nużhom ukoll dawk. Fuq Massu Gerfex ta' Carmel Kawki, propjament mhux Massu Gerfex l-ewwel kien, l-ewwel ktieb li ħareġ Pitru Pitravu kien. U ikkonfonda minn se jagħmlu l-istampi u kien hemm ċertu Viktor Fenek, ħabib tiegħi wkoll u jikteb ukoll, kien assistant head hemmhekk u qallu bija għax kien jaf li mpinġi, qallu għajt lil Frank. U għalli u bdejn u minn dikinhar ma tlaqtu qatt il-Carmel Kawki, ġifieri il-kodba kollha pinġejthomlu barra wieħed u mbagħad għamiltulu ħafna wara għax dak il-ħafta kelli ħafna x'nagħmel u għamiltulu wieħed biss. Kważi nista' ngħid l-uniku artist li kien ta' ispirazzjoni kbira għalija u għadu sal-lum ispirazzjoni, jiġifieri għax għadni niffollowja l-istil tiegħu. Kien Edward Carwara Dingley. U faxxinajt ruħi, speċjalment veduti ta' Malta u xeni ta' Malta kien inkredibbli dak. Naħseb ma' xi ieħor bħalu. Qatt ma kien hawn wieħed bħalu. Il-kuluri li joħroġ, ix-xemx, il-bini, il-ġebel, insomma. U mhux nimitaħ, speċi impossibbli timitaħu. Imma ħadd ħafna mit-tajjeb li kont nara fih. Qed tifhem u nużah fil-pittura wkoll. Għaldini, għalla volja qatt ma niftakru ħaj.